Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura proġett ta' restawr fl-Iskola tal-Arti fil-Belt li tifforma parti mill-Kulleġġ Mikiel Anton Vassallo. Kull sena din l-iskola tara mal-500 artist u artista isegwu korsijiet f'ambjent li jimmotiva s-sens kreattiv u t-tnissil ta' ideat innovattivi. Dan il-proġett sar b'investiment ta' 5 miljun euro mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħda u l-Prim Ministru qal li jgħaqqad flimkien il-patrimonju kulturali mal-futur fis-settur tal-Arti. Dan għaliex dan l-investiment se jindokra talent tal-mijiet ta' persuni li jagħtu din l-iskola biex jiżviluppaw il-ħiliet artistiċi tagħhom. Il-Prim Ministru qal li l-iskop ta' dan l-investiment huwa li jixpruna l-kreattività fost dawk li jattendu f'din l-iskola biex jikkontribwixxu għall-iżvilupp tal-identità tagħna bħala Maltin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġastin Karwana qalet li l-investiment tal-Gvern fil-qasam edukattiv huwa mifrux fuq livelli u setturi differenti li huma investiment dirett fil-ġenerazzjonijiet futuri. Ja semmet diversi investimenti u boros ta' studju li qed jingħataw f'impenċar li l-arti u l-espressjoni artistika tingħata l-importanza li jistħoqilha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħda Neville Young qal li dan il-proġett huwa ħolqa minn katina ta' proġetti oħra li bihom qed tiġi modernizzata l-infrastruttura edukattiva ta' pajjiżna.